Kritika qawwija n-nuqqas ta' azzjoni u ħabi mingħata l-Gvern fid-dawl tan-nuqqas kbir ta' mediċini li għandna f'pajjiżna bħalissa. Bil-Prim Ministru Robert Abela jipprova jaħbi sitwazzjoni diffiċli li fil-verità qed tiddomina l-Ewropa kollha. L-Awtorità tal-Mediċini fi stqarrija maħruġa s-sibt ikkonfermat li l-mediċini out of stock huma bosta minn mediċini tas-sola għal antibiotiċi. Rapporti mediċini tad-diabete u l-kanċer kif żvela Net News fl-aħħar jiem. Fil-fatt huma xieren il-mediċini li l-pazjenti mhux isibu. Bil-Gvern Laburista minkejja li din is-sitwazzjoni hija evidenti madwar il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea qed jibqa' jaħbi mill-poplu Malti wawċ ir-realtà tas-sitwazzjoni. Fil-fatt tal-iktar minn xarejn il-Ministeru tas-Saħħa baqa' ma ppubblikax il-lista ta' mediċini out of stock, lista li suppost tiġi aġġornata u pubblikata darba kull ġimgħa. Fl-istqarrija l-Awtorità Maltija tal-Mediċini qalet li rrakkomandat aktar minn 800 awtorizzazzjoni speċjali għal mediċini li jinsabu out of stock jew waslu biex ikunu out of stock madwar l-Ewropa kollha. Din is-sitwazzjoni ta' numru ta' pajjiżi Ewropej li spiċċaw b'mediċini out of stock ilha magħrufa sew. Bil-Gvern ma ħansibx bil-qudiem biex iġib mediċini meħtieġa għal matul ix-xitwa. Tantu hekk li fl-aħħar jiem sar magħruf li pajjiżna għandu 6 xhur oħra għaddej minn sitwazzjoni ta' mediċini out of stock.